Rosjen Camilleri ġiet onorata bl-unur tal-Premju Nazzjonali ħaddiem tas-sena 2021 f'ċeremonja li kienet indirizzata mill-President ta' Malta George Vella u li fija ġew onorati 6 individwi, 3 organizzazzjonijiet u tim fosthom il-premju tat-tim tas-sena li ntrabaħ mill-Pulizija tal-Komunità. Fil-fatt apparti Rosjen Camilleri, Manuel Psajla kien mod il-premju għall-aħjar manager, Mario Gauci ġie onorat bil-premju għall-aħjar imprenditur. Il-premju għall-aħjar imprenditriċi ngħatat lil Angela Zoppardi fil-waqt li Liana Bonnici rebħet l-unur tal-iktar mexxejja żagħżugħa ta' aspirazzjoni. Il-premju għall-aktar organizzazzjoni inklusiva ntrabaħ minn Sport Malta, fil-waqt il-premju għall-organizzazzjoni tippromovi l-aħjar ambjent, benefiċċji u kundizzjonijiet tax-xogħol għal ġenituri intrabaħ minn NRM Business Advisors. Angelo Aquilina Limited rebħu l-unur tal-aktar kumpanija sostenibbli, fil-waqt li Claudine Ellul Sullivan ingħataw premju li kien magħżul mill-Ministru. Matul id-diskors tal-okkażjoni il-President George Vella ħeġġeġ biex f'dawn iż-żminijiet diffiċli jitħarsu id-drittijiet tal-ħaddiema. Laqgħa tagħna llum hija waħda speċjali. Mhux biss għax qed nagħtu numru ta' premijiet, iżda għax fuq kollox qed niċċelebraw il-bżulija u l-irwol importanti tax-xogħol fil-ħajja tal-bniedem. George Vella fakkar fi diversi sfidi u reperkussjonijiet li l-imxija tal-COVID-19 ġabet magħha fuq il-postijiet tax-xogħol u mill-lat imprenditorjali. Il-President spjega kif minn studji li saru riżulta li l-instabilità u sens tal-ċertezza jirriflettu b'mod dirett u ħafna drabi b'mod negattiv fuq il-produttività u s-saħħa tal-ħaddiema. Kien għalhekk li huwa ħeġġeġ il-komunità u l-awtoritajiet ikkonċernati sabiex jiżguraw li drittijiet tal-ħaddiema jitħarsu u jkunu fil-quċċata tal-politika nazzjonali dwar ix-xogħol. George Vella faħħar l-impenn tal-Maltin u l-Awċin u qal li nistgħu nkunu kburin b'kull wieħed u waħda minnha.